Is-sit tal-Bank Pilatus għadu arrestat fl-Istati Uniti sakemm l-akkużat ikun konformi mal-kundizzjonijiet kollha imposti mill-qorti għal ħelsien. Fost dawn il-kundizzjonijiet hemm li jilbes il-ħin kollu ċinga elettronika sabiex ikunu osservati l-movimenti kollha tiegħu. Hekk irrappurtat il-Gazzetta Times of Malta li kwotat lill-avukati ta' Ali Sadr nemmnu li l-klijent tagħna se jiġi konformi mal-kundizzjonijiet kollha imposti mill-qorti sa ġimgħa jew ġimagħtejn oħra. Din l-aħbar ħarġet l-għada li l-whistleblower Marija Efimova qalet fuq Twitter li qed tiġi medda. Efimova qalet li se tkun qed tagħmel rapport mal-Pulizija Griega waqt ismieħ biex jingħata l-ħelsien proviżorju kien ħareġ li Ali Sadr waqqaf il-Bank Pilatus f'Malta minn flus li ġew minn attività kriminali fil-Venezuela. Ali Sadr u persuna qrib ħafna ta' Joseph Muscat tant li kien mistieden għat-tieġ tiegħu fl-Italja. Is-sit tal-Bank Pilatus jinsab akkużat b'ħasil ta' flus u biksur tas-sanzjonijiet imposti mill-Istati Uniti fuq l-Iran.